Għadu fil-periklu tal-mewt l-anzjan ta' 78 sena illi tnejn wara nofsinhar sofra minn ħruq estensiv f'wiċċu u f'idejh wara splużjoni żgħira illi seħħet fir-residenza privata tiegħu fl-Imqabba. Fl-aħħar sigħat il-pulizija komplew bl-investigazzjoni tagħhom dwar dan il-każ fejn huwa mifhum illi l-isplużjoni seħħet waqt li l-anzjan allegatament kien qed iħallat materjal tal-logħob tan-nar illi kien qed jaħdem fid-dar. Mit-tfittxija illi saret il-pulizija sabet ammont konsiderevoli ta' porvli. L-inċident seħħ it-tnejn għal ħabta tas-sija u nofs ta' wara nofsinhar fid-dar fejn jgħix l-anzjan fi triq il-parroċċa biswit l-assa tal-pulizija u faċċata tal-iskola primarja. L-esplużjoni għalkemm żgħira instemet minn diversi partijiet tal-Imqabba b'xi ġenituri li kienu qegħdin jistennew lil uliedhom jispiċċaw mill-iskola jinħasdu. Kien l-anzjan innifsu li ħareġ jiġri mid-dar jgħajjat għall-għajnuna fl-assa tal-pulizija. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-anzjan l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. L-anzjan huwa magħruf sew fl-Imqabba huwa dilettant kbir tal-logħob tan-nar. 38 sena ilu fl-1975 ir-raġel kien inħaraq serjament f'inċident simili meta kienet iħallat ukoll il-kulur. Dakinhar huwa sofra minn 32% ħruq f'ġismu. Bil-każ tan-nhar it-tnejn kienet informata il-Maġistrat tal-Assa Gabriella Vella illi qed tmexxi inkjesta. Il-Pulizija tad-Distrett għadha qed tinvestiga dan il-każ.